a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. F'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżis telespettaturi nagħtikom merħba l-Ewkaristija. Uħuti narfu ħtijietna ħalli kif xiexa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrina dubitna u jwassalna fil-ħajja ta' rejjel. Amen. Nitolb. O Alla, li minnek ġej kull ġid, fiċċa kontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq b'ibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja ta' Alla. Hemmhekk daħal fl-ar u għadda lejl ġo fih. U Alla qallu: oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemmu jgħaddi il-mulej. Riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat, għadda quddiem il-mulej. Imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art. Imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar. Imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara, inħasset ziffa ħelwa. Elija kif ħassa, għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bib il-ar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu: x'inti tagħmel hawn Elija? U hu wieġeb: għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċti. Għaliex ulied Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu ineħħuli ħajti. Il-mulej qal lil Elija: itlaq
u erġa' qbad triqtek lejn id-deżert ta' Damasku. U malli tasal hemm, idlek lil Ħażael bħala sultan ta' Aram. Hekk ukoll lil Ġeħu bin-Nimsi idilku sultan ta' Iżrael. U lil Eliżew bin Safat ta' Abel Meħola idilku profeta flokok. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Jien wiċċek infittex mulej. Jien wiċċek infittex mulej. Isma mulej leħen lajta tiegħi. Ħenna lija u weġibni. Ejja qed f'qalbi fittex il-wiċċu flimkien jien wiċċek infittex mulej. Jien wiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra il-qaddej tiegħek, inti l-għajnuna tiegħi. Flimkien jien wiċċek infittex mulej. Nemmen li għat nara tjiba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Flimkien jien wiċċek infittex mulej. Iddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu għal id-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal la tagħmilx adulterju. Imma jiena ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-leminija hi okkażjoni ta' dnub, għalaħħa barra u armija l-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek, milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk ilek il-leminija hi għalik okkażjoni ta' dnub, għataħħa barra u armija l-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek, milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll: min jibgħat lil martu ikollu jagħtiha l-kitba ta' divorzju. Imma jiena ngħidilkom li kull min jibgħat lil martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju. U min jiżewweġ waħda minn bogħta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Huwa diskors ċar ħafna dak li għadna kif smajna mill-Vanġelu skont San Matteo. Diskors li kif ngħidu bil-Malti li Ġesu qal, diskors li ma jqgħodx idur mal-lewża, qed jitkellem ċar. Huwa diskors mimli dawl. Smajtu x'intqal, imma jiena ngħidilkom. Huwa diskors li jimpenjana ħafna. Jimpenjana pereżempju, qed jgħidilna Ġesu hawnhekk, fuq kemm għandna bżonn nagħmlu qassa ta' nfusna. Fraġli ħafna, u allura ħafna drabi aħna jiġrilna li nħallu lil nfusna forsi mingħajr ma nindunaw nitkaxkru.
Ġesu qed jgħidilna kemm hemm bżonn nimpenjaw ruħna pereżempju fuq il-ħars tagħna. Hawnhekk Ġesu meta qed jgħidilna aqlajnek jew waqta' idek, mhux qed jgħidilna biex inbiċċru ġisimna, assolutament le. Meta jgħidilna kemm hemm bżonn li nkunu attenti fuq il-ħars tagħna. Kemm hemm bżonn li nfittxu u noqogħdu attenti speċjalment xi nfittxu fuq il-gadgets tagħna, fuq il-mobile. Attenti ħafna. Qed jgħidilna Ġesu kemm importanti li nkunu attenti fuq il-qalb tagħna, li ma nħallux il-qalb tagħna tiġri. Għalhekk Ġesu qed jgħidilna aqla' għajnek jew waqta' idek biex ikun hemm dan il-kontroll fuqna nfusna għaliex. Għaliex kif tgħidilna l-kelma tal-Alla, l-għajnejn huma l-bibien tal-qalb. Dak li nara imbagħad nixtieq u forsi nwettqu. U għalhekk iva għandna bżonn il-kliem tal-mulej illum li nkunu attenti u nimpenjaw ruħna fuq il-ħars u l-qalb tagħna. Iva eżis, l-Evanġelju llum huwa stedina biex inħarsu lejn iż-żwieġ bħala għotja sabiħa, għotja dejjema. Għotja li l-mulej tajilna fil-ġnien tal-Eden u li hemm bżonn iva naħdmu ħafna biex iż-żwieġ naħdmu ħalli jkun verament ikun impenn dejjemi. Iż-żwieġ huwa wkoll għotja bla ħlas. Għalhekk waqt il-mument ta' żwieġ l-arajjes jgħidu jiena nilqa' lilek u nwedek li nżomm ruħu fidillejk fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, jiena nilqa' lilek bħala rigal, għotja dejjema. Naħseb l-Evanġelu llum hekk jistedinna biex nagħmlu talba lill-Madonna ta' Kana ħalli tressaqha quddiem il-mulej u ngħidula Marija inti li kont preżenti fit-tiġ ta' Kana. Bierek u qaddes iż-żwieġ u l-familji tagħna. Ħuti resqu t-talb tagħna quddiem Alla għani fil-ħniena u nitolbuh joħloq fina qalb safja billi nitolbu flimkien u Alla oħloq fina qalb safja. U Alla oħloq fina qalb safja. Sabiex il-Knisja taqdi dejjem il-missjoni tagħha mingħajr kompromessi flimkien. U Alla oħloq fina qalb safja. Sabiex kull istituzzjoni teduka li ċittadini għal rispett lejn il-ħajja u l-valur tal-familja flimkien. U Alla oħloq fina qalb safja. Sabiex rispett lejn id-dinjità tal-persuna u waqqaf il-vizzju ta' droga, l-isfruttament tal-mara u t-tixrid tal-pornografija flimkien. U Alla oħloq fina qalb safja. Għat-talb tal-familja mqazza ta' Nazaret nitolbuk mulej, bierek u qaddes il-familji tagħna flimkien. U Alla oħloq fina qalb safja. Sabiex aħna l-koll hawn miġbura ma nibżawx mis-sagrifiċċju u ngħixu b'koerenza l-Evanġelju U Alla oħloq fina qalb safja. U Alla li tridna naqdu b'qalb safja u sinċira, għatina li nħossu u narfu lilek biex nagħmlu dejjem ir-rieda vera u mqazza tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa'w lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Misir Qadis Alla tarem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddu lek ħajr. Għad li xejn ma tefħtieġ it-tifħir tagħna, inti oġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna roddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex nrajħ ħibati, ħa il-ħobs, ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatel inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija. Mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamle magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-iment Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, waffrilna dubitna bħalma nafru lil min ħati għalina, la daħalniex fi-ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi nubiet ta' dinja. Ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fit-triq tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li dawk kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fos l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħlesena u għafmana, gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima u rinna li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina, rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfridna dubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġeneler u kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw il-misteri tal-batija. L-ewwel misteru. Meta Sidi Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-ara tad-dem. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiri salt natek. Kolli tritin, kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum u għafrilna d-nubitna. Bħalma nafru l-minuħati għalina la d-daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi bimli għal-mulej miegħek, mbirka inti fost il-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlop għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi bimli għal-mulej miegħek, mbirka inti fost il-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlop għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi bimli għal-mulej miegħek, mbirka inti fost il-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlop għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi bimli għal-mulej miegħek, mbirka inti fost il-nisa,
u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa. U mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa. U mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa. U mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa. U mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa. U mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa. U mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru tal-batija meta Sinja Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek li salt natik. Kulli trid int kif fis-sema igna fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għaffrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-batija. Meta Sinja Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek li salt natik.
ikolli tritin kif fis-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum u għafrilna n-nubitna palma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru tal-batija. Meta Sidi Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi salt natek. Ikolli tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek.
Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru tal-batija, meta Sini Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek li salt nagħtek. Kulli tritin kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi vimlija l-munejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, sliem għalik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana, sliem għalik, lilek ingħidu, għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament l-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u Pija, u Ħelwa, u Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek li salt nagħtek. Ikolli tritin kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munejmiek. Imbirka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem iddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħen għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbit. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li zjed safja. Itlob għalina. Li zjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokaqal. Itlob għalina. Xebba li tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Xebba ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kolloħ ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-veġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġini. Inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa, u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen.
Talba lil San Giuseppe. Slem għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija eret il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Marti, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Biromalla Marija Santissima, imbirka l-immazza u makulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.